Il-Federazzjoni Maltija tal-Burdjar irċevit apparat mingħand Sport Malta u l-Ministeru responsabbli mill-qasam sportiv pajjiżna. Din irċevit 8 bagi awtomatiċi li huma mamra bl-aħħar teknoloġija u jiffaċilitaw l-organizzazzjoni ta' tliela tal-Burdjar u r-regatti. Ingħataw ukoll 4 offshore coaching ribs li jgħinu fit-tagħlim li issa jista' jingħata b'mod aktar professjonali biex ikompli jogħla l-livell ta' dawn id-disċiplini. Dawn se jgħaddu għand il-membri tal-Federazzjoni Birżebbuġa Sailing Club, Malta Young Sailors Club, Royal Malta Yacht Club u Vikings Sailing Club. Il-President tal-Federazzjoni tal-Burdjar Michael Mifsud innota kif dan l-investiment se jagħmilha possibbli biex jiġu ospitati avvenimenti ta' livell għoli. Bħala President tal-Malta Sailing Federation napprezzaw ħafna dal-investiment li bidel il-logħba tagħna li issa ġiet iktar aċċessibbli li nagħmlu tliela b'mod professjonali u nistgħu nospitaw dat tip ta' events internazzjonali b'livell għoli. Il-Ministru responsabbli mill-qasam sportiv Clifton Grima irrimarka kif din l-logħtja tissimbolizza l-legat li ħallew warahom il-logħob tal-pajjiżi żgħar. Wieħed jitkellem dwar dak li huwa l-legat tal-logħob tal-pajjiżi żgħar propju qegħdin ngħixuh u nesperjenzaw illum. Fejbot uffiċjali permezz tal-involviment ta' Sport Malta u anke tal-NDSF illum rajna kif il-Federazzjoni Maltija responsabbli fost oħrajn mill-Burdjar ibbenefikat mill-logħtja ta' dawn il-bagi u anke mill-logħtja ta' 4 ribs